xi qabelkom ħalli Inselmulkom għal shooter kif intom bibtijaj! Isak Peter tal-Easy Life, dak kif inkollu sejra, kif intom bibtijaj! X'nagħmel ngħidulhom edewa, għajdu x'ngħidulhom. Le, jekk taraw xaġa interessanti batunna fuq shooter@danusan.com. Isma'. Aw. Nisab inkwetat ħafna. Għaliex? Għax jiena ma nafx il-kelma microplastics. Ġiri smajt. Jena ħsibt li jekk noqogħdu attenti bir-riċiklaġġ u hekk ħannaqsu il-microplastic. Sewa. Tajjeb, ta' ġifieri innaqsu. Però ġimgħa kont qed naqra artiklu u kien qiegħed jgħid illi il-ħwejjeġ li naħslu meta ma jkunux magħmula minn materjal illi huwa biodegradable. Mhux naturali, mhux naturali, dan l-ilma tiegħu jerħi 35% tal-microplastic li nsibu. Fil-baħar. Fil-baħar. Għajem morru l-ura żmien kavallieri bl-armatura x'kieku ma jkunniex dal-problemi. Għavolja, jekk tit inkompli nafas fuq il-ferita 28% tal-microplastics jinsabu fil-baħar, dak minn fejn ġejjin. Minn kull break li nieħdu bit-tajer stana, għaliex meta tieħu break terħi il-microplastics bix-xita birri u hekk jerġa' jispiċċa kollox fil-baħar. Taf x'inhi soluzzjoni? Le x'inhi? Ma nafx. Imma qed ngħidlek inkwetat ħafna, però qed naqgħu xejn heavy kif jgħidu. Ejja mora fuq xi ħaġa iktar leġġiera, ħanintaqgħu miegħi mal-furban! Number 1! Legali li torqod fil-karozza jew le, tista' jew ma tistax, tlaq naraw. Suppost torqod għalija ġo sodda d-dar. Naħseb legali hu. Taħseb li tista'? Mawx liġi. Jiena naħseb li mhux legali. Legali tista'. nara jiena. Għamel li trid. Li trid tagħmel imma taħseb li legali, ġifieri nistaqbad u nidħol fil-karozza u norqod hemm jien legali. Le, naħseb. Mhux legali, mela ma tistax. X'taħseb inti? Jiena hekk naħseb. Jekk m'għandekx fejn toqgħod, fil-karozza jkollok toqgħod. Ifhimni, kif jkolli nażel jiena legali għalija. Sens. L-opinjoni tiegħek. Legali. Taħseb li tista' torqod fil-karozza skont il-liġi? Ma naħsibx li tista' Ma taħsibx li tista'. Ora ħanna xejn l-avukat, grazzi, ġurnata tajba. Jekk persuna jasal li jorqod fil-karozza tiegħu, sinjal li mhux għaddej minn żmien faċli u l-leġislatur l-intenzjoni tiegħu mhijiex li jpenalizza dawn in-nies. M'hemm ebda liġi li tgħidlek ma torqod fil-vettura tiegħek, però jekk wasal dak il-mument mur siplajnuna ħabib. Hawn min jgħid. U dak kien il-furban number 1, jekk tixtieq tkun nafu jekk xaġa is legali jew illegali. Batulna jew WhatsApp jew kella email. Illum taf ġurnati? Il-ġurnata ta' Illum hija l-ġurnata tal-poeti mnejkin. Ġifieri dawk li assolutament ma jafux iqablu jew jagħmlu poeżija. Hawn minnhom illi t-talent tagħhom jippruvaw jitfgħu fuq il-Facebook, social media, u anke fuq is-santi tal-mejtin, ġieli. Ma jgħalawx. U jiena ħaniċċelebrah dal-jum, ara kif. U jiena biex inkun naf jekk il-Maltin jinqalawx jew lew niċċelebraw dal-jum kbir tal-poeżija imnejka, ħan nippruvaw inqablu din il-poeżija. Ma ħan ngħidilhom kemm sabiħa din il-ġurnata u ma jridu jkomplu. U għandi l-ewwel wieħed wara. Ġejn illum hija ġurnata importanti tal-poeżija. Mela jiena jekk ngħidlek ara kemm sabiħa il-ġurnata inti ħad tgħidli tajjeb biex issajjar ħafna patata. Bravo! Ma mhux il-ġurnata tiegħek. Kemm sabiħa il-ġurnata? Kont tarafa. Mhux tajba ma l-ġurnata tiegħek għax illum il-ġurnata tal-poeżija mnejka. Inti m'intix poeta żgur. Le, u inti għaddajjes. Mhux hekk għaddajjes naqalaw. What a beautiful day! Yes. But it's hard. What a beautiful day! Yes. What a beautiful day! It's a good day, I think. It's your day. You know why? Because today it's Bad Poetry Day. So if you don't know poetry, it's your day. I don't know poetry. Good. Kemm sabiħa il-ġurnata? Ma tanbeħ ħafna. Tittaqbel ma' ġurnata. Ma xorta ġurnata tiegħek. Jiġri jaqbad fixkum minn daw, iftħu ċelebra. Xejja l-ġurnata tal-poeżija mnejkin. Tajjeb għax ma tinqalax. Min fejn Mill-Eġittu. Mill-Eġittu, ejja. Għajdli poeżija bl-Eġizzjan. Malta ħanina ħubnu serdin. Bravo, tara dak, bravo, ent. U dak kien kollox għalikom, senjuri, narawkom għada. Ciao. Għada, ma xiex taqbel għada. Grada. Ma għek tajjeb.